We won that game, I got 8 kills. Fortnite, il-logħba diġitali li fl-aħħar xhur saret l-aktar popolari fid-dinja. Il-logħba mhux biss saħret l-immaġinazzjoni ta' tfal minħabba l-elementi koloriti u eċitanti li għandha, iżda qed wassal ukoll biex it-tfal jorqdu inqas u għal atteġġament vjolenti. ċifri ppubblikati fl-aħħar ta' wissu juru li iktar minn 125 miljun ruħ madwar id-dinja irreġistraw biex jilagħbu Fortnite. Epic Games, il-moħħ warajha, daħlu aktar minn $1 biljun mindu tnediet fl-2017. One News tkellem ma' David Busuttil li jaħdem fl-industrija tal-logħb diġitali dwar din il-logħba. Individwi jew gruppi ta' nies u jridu jkunu l-aħħar nies f'dik il-mappa partikolari li jkunu għadhom ħajjin ħanilwa hekk. Jekk forsi hawn min ra l-film Hunger Games huwa l-istess ħaġa. Minkejja li l-logħba mhix waħda vjolenti, xorta waħda għandha element ta' avventura u sparar. Iżda parti integrali mill-logħba hija t-teknika tal-bini bħala kien mill-għadu. Inti ġol logħba għandek 3 elementi li huma injam, ħadid u għandek ukoll il-ġebel. U bihom tibni strutturi li bihom qed tużaħħom defensively jew offensively biex inti ikollok vantaġġ fuq minnu kontrik bihom. Busuttil jgħid li l-logħba hija aċċessibbli ħafna u bla ħlas. Element li skont ċifri ppubblikati fir-Renju Unit mhux biss qed jisraq il-ħin ta' miljuni ta' tfal, iżda anke ta' bosta adulti, tant li matul is-sena kienu aktar minn 200 koppja li applikaw għad-divorzju għax xi ħadd minnhom spiċċa mergub mill-vizzju tal-logħb diġitali li l-għaqda dinjija tas-saħħa bdiet qisu bħala diżordni ta' saħħa mentali. We hit 'em with a dance. I boogie with my feet, then I boogie with my hands. Trigger trash kids when they saw this increase. Sorry, gotta go. Double G, double B.